B'kollaborazzjoni bejn il-Hospice, il-Green Pack u l-Project Green fl-iskejjel primarji u sekondarji kollha madwar pajjiżna se jkun hemm madwar 900 kontenitur apposta sabiex fihom jintremmew il-batteriji. Il-flus li se jinġabru mir-riċiklaġġ ta' dawn il-batteriji li se jiġu riċiklati se jkunu qed imorru b'donazzjonijiet għal Hospice Malta. Permezz ta' din l-inizjattiva l-istudenti se jiġu sensibilizzati aktar dwar ir-rimi tal-batteriji għax jekk dawn ma jintremgħu sew ikunu qed jagħmlu ħsara lill-ambjent. Il-kap eżekuttiv tal-Green Pack Mario Xkembri spjega li din l-inizjattiva bdiet fis-sajf li għadda waqt skola sajf, iżda issa se tinfirex fl-iskejjel kollha. Hija intenzjonata biex l-istudenti jġibu magħhom il-batteries użati, jipoġġuhom fir-reċipjenti li qed nipprovdu lil kull skola u minn hemmhekk niġbruhom u noħduhom biex nirriċiklaw. Il-kap eżekuttiv tal-Hospice Malta qal li din l-inizjattiva se tgħin biex aktar nies jifhmu l-ħidma ta' din l-organizzazzjoni filantropika. Nitalmu iktar altruiżmu u kif tista' tgħin pazjenti li huma fil-bżonn u allura ngħinu biex meta jkun hemm bżonn li pazjent jiġi referit għandna isir kemm jista' jkun malajr mingħajr biża' u mingħajr dewmien ħalli jinqeda bl-aħjar mod possibbli bis-servizzi tal-hospice. Tkellimna wkoll mal-kap eżekuttiv tal-Project Green, l-aġenzija li se tkun qed tippremja lil dawk l-iskejjel li l-aktar se jipparteċipaw. Din l-inizjattiva se nkunu qegħdin ninvestu fl-element ambjentali tagħhom. Ħankunu qegħdin inħaddru dawn l-iskejjel ukoll b'dan il-programm fejn ħankunu qegħdin naraw illi jitħawlu siġar jew arbuxelli partikolarment f'dawk l-aktar skejjel li jipparteċipaw f'din l-inizjattiva.